Ibtejn sem il-kom prodotti ieħor inkredibbli uniku il-jaw ġewwa pajjiżna grazzi għal Easy Life huwa il-Muscle Pain Therapy. X'in il-Muscle Pain Therapy u di ħadd interessa ta' mijiet ta' nies jekk mhux eluf. Nintaqa' ma' ħafna nies jew anki intom nintaqgħu ma' ħafna nies u membri tal-familja tagħkom jgħidlek ili b'dari uġani 20 sena jien, jew nkelli ili birkobtu uġani 20 sena u spalti uġani, jew imbagħad buġieħ ta' ras jien, kemm tismagħhom daw. Imminti jitwemnu illi tkun qed bagħti bluġieħ għal da snin kollha, taf għal fejn. Tidra tgħix bluġieħ, dik hija l-kelma eżatta. Wieħed jidra jgħix bluġieħ. U mhuwiex tajjeb, aħna ma neżistux, mhux qed ngħixu biex ngħixu bluġieħ bib tiegħi. Però, grazzi għal Dr. Ho, illi huwa inventur, tabib, speċjalizzat f'daw l-affarijiet illi jgħix ġewwa l-Kanada, ivvinta din il-magna żgħira illi aħna diġà konna nbijawha ftit taxxur ilu. Biss però aħna ħsibna illi ovvjament ħadd manduh tar bżonna forsi ma bqajniex inġibuha fuq talba ġenerali tan-nies din il-magna issa reġgħet waslet. Iva ħbib tiegħi hija magna żgħira, nieqaf iqaf hemmhekk sur kameramen illi hija tajba, ara x'jgħidlek. Headaches u ġieħ ta' ras, back pain u ġieħ tad-dar, neck pain u ġieħ tal-onq, knee pain u ġieħ fil-koppa, shoulder pain u ġieħ fl-ispalla, xatka, fibromalja, muscle tension, arthritis u anke min iweġġaħ bib tiegħi injuries, ħafna nies li jweġġaw ikollhom bżonn wara terapija. Din il-magna hekk tagħmel bib tiegħi. Araw daq xejn, darwaqt norukom il-filmat, meta wieħed jaħbad ikdu, jaħbad irkub tejħ. Taħbad spaltek, taħbad fej taħbad, x'tagħmel inti? Aħ, tagħmel u torok. Però tkun qed torok il-ġilda. Mhux hekk il-laħam. Din il-magna ħbib tiegħi ħa toroklok din il-magna żgħira, isa radio biex niftehmu, din il-magna żgħira ħa toroklok il-muscle. Din il-magna ħa taqbadlek il-muscle illi għandna taħt il-ġilda u ħa torokulek, ħa timmessaġġaħulek hi. Dak it-tajjeb illi fiha il-muscle pain therapy. Il-muscle pain therapy ħbib tiegħi tiswa 99 euro biss li ħasser fikom għal snin twal. Insew il-flus ħbib tiegħi. X'inhuma 99 euro fejn inti ilek tbagħti bislib disk, fejn inti ilek tbagħti b'nerf maqrus, fejn inti ilek tbagħti bix-xatka, bl-artrite, biex trid inti li semmejtlek jiena, dak lu ġieħ se jmur ħbib tiegħi. X'inhuma 99 euro? Għajduli intom ħbib tiegħi għax wieħed jista' jikkompara 99 euro tajjeb mas-saħħa. Qas miljuni ma' s-saħħa ħbib tiegħi, aħseb wara 99 euro. U allura jiena nħeġġiġkom dawk in-nies kollha illi għandhom bżonn jixtru din il-magna ħaj neħħu xi tip ta' uġieħ mill-ispalla, mill-irkoppa, mill-lonq, mid-dar, mill-pexxur, mill-kuxtej, mis-saqaj, mill-uġieħ ta' ras, ġisimkom kollu ħbib tiegħi. Iċċemplu issa stess 2-1-3-4 2-8-4-4. Allaw xejn irrikorru għandi l-ħabib tagħna. Qabel Hilton Beauty Center li jinsab de Soldani Street ġewwa Rabat Għawda ġbib tiegħi. Kulħadd jaf u minn ħanajt xejn ta' barra minn hawn xejn bravura, kemm hawn nies tismagħhom jgħidu ħammur għall-messaġġi ta' x'jien naf l-uġieħ l-għandi, jien naf it-tension l-għandi, imma meta mmur nuħu messaġġ jagħmlu li messaġġi apposta tajjeb, noħroġ aħjar minn hemm ġew, tajjeb, żgur li tajjeb. Kemm hawn nies daħlet moda issa immorru għal akwa pancer, akwa puntura, li daħlu dawk il-labar fuq in-nervituri eżatt, u meta bgħod joħroġ minn hemmhekk, iħossu aħjar ukoll. Tajjeb, mhux qed ngħidu li ħażin. Però kemm huwa tajjeb bib tiegħi illi jkollok tibdaq xejn ta' magna d-dar u tagħmilha inti fi x'ħin trid meta trid u kif trid u fil-kumdità ta' darek u hija faċli biex tagħmilha kull m'għandek tagħmel huwa hekk ara. Iftħuha din il-magna. U għawġew tieħu żewġ batteries miż-żgħar illi ssibu tixtruhom minn kullum kien. Tajjeb, qegħdin taraw mela, x'iktar. Għal huwa. U mbagħad għandkom il-patches li qegħdin hawn ġew il-patches. Tabdu taw il-patches. Tajjeb, araw daqsxejn tħolluhom minn hawnhekk. Kif qed nagħmel jiena. U tqabdu waħda ovvjament mal-mexin. Araw daqsxejn hawn ġew. Ekku, tajjeb, u daw tqabduhom fej tridu intom, jekk għandek l-uġieħ fi spaltek, tagħmilhom it-tnejn fuq spaltek, jekk għandek uġieħ fonqok, tagħmilhom it-tnejn fonqok. Jekk għandek uġieħ fuq darek, tagħmilhom fuq darek. Però dil-magna tieħu żewġ patches oħra
Ġifieri tistgħu tagħmlu erba peċis intom bib tiegħi. Qed inħollhom jiena minn hawnhekk ukoll araw biex nurikom minn fehmkom sewwa. U dil-magna tiġi berba peċis u tista' wkoll tqabduha flimkien, jiġifieri inti qed tħaddem erba peċis. Hawn min għandu uġieħ f'daru fi spaltu jew fiż-żewġ idej tiegħu għalhekk għandek erba peċis xi tagħmel issa. Close up. Mela, għandek on u off bħal buttuna tar-radio hekk off. Mbagħad ekteb da 1, 2, 3, hekk qed iżżid l-intensità tagħha, iżżid is-saħħa tagħha. Tajjeb, mbagħad għandek it-timer 10 minuti, 20 minuta jew 40 minuta u tintefa' waħedha. U hawnhekk għandek il-mod it-tipi ta' messaġġi li tikom għandkom A, B jew C. Dak kollox bib tiegħi. Araw kemm hija faċli biex tħadmu din il-magna. Mela għandek on u off. U way B o C, il-messaġġ li jiddi tixtieq. U l-ħin 10 minutes, 20 minutes jew 40 minuta. Għandi nies qalu li Peter, imnalla fiha timer għax norqdu biha. Kemm huwa twil il-lejl għal dawk in-nies li jkunu miġuwajn għandhom uġieħ f'xi parti ta' ġisimhom. Kemm huwa twil il-lejl? Jgħidu li Peter ma narawh b'xejn għaddej il-lejl. Nisimgħu s-sija ddoq fuq l-alox tal-Knisja issa tej, it-tlieta l-erba' l-ħamsa. Idoqqu stata filgħodu, irridu nqumu nerġgħu. U allura 99 euro bib tiegħi għandkom takkwistaw din il-magna fuq 2-1-3-4-2-8-4-4 issa stess 2-1-3-4-2-8-4-4. Tinsowx din il-magna ħadd immessaġġalkom il-muskolu, il-masil ħadd ilħaqkom ġewwa mhux hawn fil-wiċċ taqbdilkom il-masil ta' taħt bib tiegħi. B'xej sentukom minn iċempel issa. Hawn ħafna nies jugħhom il-qiegħ ta' saqajhom. Żgur. Dr. Ho jaf, u bxej sejtikom, daw iż-żewġ suletti, tqabduhom mal-magna wkoll, qegħdin taraw bil-wired, tqabduhom mal-magna wkoll, u jtukom il-messaġġi fil-qiegħ ta' saqajkom ukoll, araw daqsxejn. Mhux biss, bxejn sentukom bib tiegħi, żewġ peċis kbar, araw kemm huma kbar, tnejn minn daw kbar, tajjeb, ħantukom erba iżgħar, tnejn u tnejn oħra, extra, tajjeb, u ovvjament il-wires biex tqabduhom minn hawn għall-magna. Plus ħantukom il-pocket, il-traveling case, għaliex qaluli wkoll in-nies Peter, inkunu se nsifru, peress li aħna nbagħtu bluġieħ, sakemm tlest il-mara, jien noqgħod nagħmel daqsxejn minnha u nagħmel ġurnata niġri l-holiday. Niġri! Fej qabel imbagħad ibdari u mbagħad biex nimxi. Kemm hija tajba dih bib tiegħi. Nies illi bil-kemm jifilħu jimxu bluġieħ ta' darhom. Jgħidu li Peter nagħmilha filgħodu fil-għaxija u qisni farfett sirt. Vera tajba din il-magna, vera min ivvintaw mhux jien għax jiena ma nivvintaj ma vvintajtix jiena nbieħħa. Fil-fatt ta' wisfel hawn miktub għalhawn daqsxejn bib tiegħi. Kemm hija importanti, close up hawn wisfel hekk joġobkom clinically tested. Jiġifieri hija ttestjata klinikament. Mhijiex xi ħaġa vvintata di, tajjeb, għandek fizjoterapi TENS device. Aktar l-isfel hemm miktub Health Canada Medical Device. Din hija ħbib tiegħi moħruġa mid-Dipartiment tas-Saħħa tal-Kanada tafux qed tgħidu ħbib tiegħi. Device number u n-numru tal-magna. Tajjeb, ħbib tiegħi. Tafux qed tgħidu meta oġġett ikun clinically proven, jiġifieri provat klinikament, xjentifikament mit-tobba bib tiegħi. Tafux qed tixtru għal 99 euro. Qegħdin taraw l-Easy Life bib tiegħi xi prodotti jġibulkom, ma nġibulkomx prodotti ħmerijiet tagħna, aħna nġibulkom prodotti serji, prodotti li tħossukom aħjar bħal din il-magna se tneħħilkom mill-loġieħ bib tiegħi. Għal 99 euro biss. U żgur li qed iċċemplu qed jagħmlu l-sinjal bħalissa sejrin hekk l-operators tagħna. U żgur huwa ħafna nies bib tiegħi ibatu bluġieħ. Marrit nisma' l-ħadd li jgħidlini li bluġieħ 20 sena jekk bluġieħ 20 sena. Imma aħna bis-serjetà. Ilek miġuħ bispaltek 20 sena, ilek miġuħ b'darek 20 sena. Drajt tgħix bluġieħ ħabib tiegħi. U żgur li drajt tgħix bluġieħ. M'għandux ikun bib tiegħi. Għal 99 euro. Qed tagħmel messaġġ id-dar tiegħek fi x'ħin trid u kemm trid bib tiegħi filgħodu fil-għaxija. Kemm hawn nies illi għajdek għamilli pjaċir, pereżempju fjaslu d-dar.
Immessaġġalina Aroni, għax veret juġani, mandekx għal-fejissa, għax taqbad dil-magna, taqbad daw il-pedz, tamilom monqok, jekk kint għandek l-ġieħ fonqok, waħda naħaw l-oħra, oħra ħbib tiegħi, għandsej naraw il-filmat. U taraw, taħdem din il-magna għalikom bib tiegħi. Baqa' ftit minuti għal-filmat, ħammorru bil-filmat bib tiegħi. U waraw daqsxejn, dan il-filmat kemm se jorikom anke min ibati bl-ġieħ ta' ras, min ibati bit-tension, min iweġġa' bl-sport, min ibati bil-migraines, emigranja, min ibati bil-back pain, min ibati bil-shoulder pain, mil-joints, il-joints! Kemm huma importanti ħbib tiegħi il-joints fl-Adam! Kemm huwa importanti kemm hawn nies ibatu u meta jinniġi hawnhekk fuq it-televiżjoni u ngħidilkom din il-magna hija awtorizzata mid-Dipartiment tas-Saħħa tal-Kanada maħruġa minn hemm, iċ-ċertifikata minn hemm bib tiegħi. Xi tridu iktar għal 99 euro. Araw daqsxejn, meta wieħed ikollu ġieħ x'imkien f'darek, f'rasek, x'tagħmel, instess taqbad torok, taqbad timmessaġġa darek u spaltek. Hekk tagħmel inti ara. Taqbad torok inti stess. Tajjeb, ekku, qegħdin taraw, allura jekk inti tmur id-dar u taqbad din il-muscle pain therapy bib tiegħi u tagħmilha kuljum fil-għodu fil-għaxija, ħatara kemm ħadħossok aħjar, dan huwa Dr. Ho, dak li jispeċjalizza f'dawn l-affarijiet bib tiegħi. Da jgħix il-Kanada huwa tabib kbir ġewwa l-Kanada, tabib infittex ħafna ġewwa l-Kanada bib tiegħi. U aħna l-Easy Life qegħdin inġibu wkoll il-prodotti ta' Dr. Ho bib tiegħi. Imma x'hemm milli tgħix kuntent, tgħix ferħan bib tiegħi, tajjeb, il-għaliex ikollok din il-magna illi tant u tant tagħmel effett tajjeb. Araw daqsxejn, kif twaħlu l-peċis, kemm huma faċli. Kemm huma faċli twaħlu l-peċis, twaħħal il-peċis, ixħal il-magna, kif ħajamel Dr. Ho, u ħataraw il-masil ta' Dr. Ho jiġi messaġġat. Għajduli x'magni hemm bib tiegħi fejn jimmessaġġawlek il-muscles. Iva, imma int, ek iċċempel ista stess, 2-1, 3-4, 2-8-4-4, għal 99 euro. Inġibu ilek id-dar free delivery. U għall-awċini rikorru għan tabela Health and Beauty Center li jinsab de Soldani Street ġo warra batawdex bib tiegħi. Araw daqsxejn, anki minn għandu ċirkolazzjoni batuta ta' dem u kol tajba din, anki minn għandu tension u minn għandu nerf. Fjammat, hija tajba wkoll bib tiegħi, għax int qed torok, imma qed torok mhux il-ġilda, qed torok il-masil, emmi kemm qed iġibulkom tajba. Qegħdin torku l-masil minn taħt, qed timmessaġġjaw il-masil, ekku bib tiegħi. Dik li tagħmel din il-magna, qegħdin taraw ara, għall-messaġġ. Ekku, imma jkollok il-magna d-dar bib tiegħi li tagħmilha fil-kumdità ta' darek. Nitlu ra fl-studio ħbib tiegħi u waraw daqsxejn l-aħħar ħaġa qed ngħidilkom. X'inhu huma ħbib tiegħi? 99 euro fejn int ħatajt qed imulli l ġieħ, qed inħossni aħjar wara 20 sena, wara xar snin li l-imbagħad iblu ġieħ, qed inħossni aħjar. Grazzi! Hekk jgħidulna n-nies, grazzi Easy Life ta' dik il-magna li ġibtilna kemm hija tajba. X'inhu huma 99 euro ħbib tiegħi? X'inhu huma mamma? Iżaw design ruf ħat eħles mill-loġieħ, ew taf xiex bil-ħak konsens ngħidilkom, magna waħda juża r-raġel, juża t-tifel hekk għandu bżonna, tuża l-mara għandha bżonna, taqsmuha bejnietkom din il-magna, araw daqsxejn ġibnilkom għal 99 euro biss. Tittija xi rigal, taf il xi ħadd illi ilu jbati minn xi uġieħ, issa ċans tixxija u ttija rigal ukoll bib tiegħi. X'hemm isbaħ minn hekk bib tiegħi li tara xi ħadd biddaħqa fuq wiċċu. Però daħqa fuq wiċċu tiġi jekk ma jkunx miġjuħ. Ċemplu n-nas ta' stess bib tiegħi. Jiena Peter f'isem Easy Life insemmilkom grazzi u saħħa. Ciao ciao!